انت من انت وانت فين انت. نسلم لك بلسم تا دان البروجرام ايا يا السيحة لماريا عملت من الكابيلا تا السانتواريو تالمادونا، السانتواريو تا بينو. بروجرام لقيت الشندر هناك من الجزيرة تا تلتوليت من الاستوديوس نيكول جوزيبي كاوكي جوا الرحل عزيز تا عين سيلة. من هناك permezz tal-UTV nkunu nistgħu nwasslu messaġġ attwali. Il-Madonna ta' Pino li tant tħobbna. Naf li fil-qalb tiegħek u fil-qalb ta' ħafna hemm rokna partikolari, spazju partikolari iddedikata għall-imħabba lejn dan il-post, is-santwarju tal-Madonna ta' Pino. Imma iktar u iktar hemm qalb mimlija mħabba lejn l-om ta' Ġesu. Forsi ngħid inħobba lill-Madonna. Jiena għalija l-Madonna hija Omm li tant tipproteġini, tant tieħu ħsiebi. Imma mbagħad x'ħin noqgħod niftakar ngħid kemm tħobbna l-Madonna. Kemm tħobb il-kull wieħed kull waħda minna. Kemm tħobb lill-Art Twelidna, lil Malta, lil Għawdex. Kemm tħobbna anke permezz tas-santwarju, is-santwarju tal-Madonna ta' Pino. Miegħi hawnhekk fl-istudio għandi lil-Sister Josette li hija waħda mill-membri tal-komunità illi hija destinata biex taqdi fis-santwarju b'vokazzjoni u missjoni is-santwarju tal-Madonna ta' Pino. Flimkien ma' din il-komunità li ftit xhur għatila hemmhekk fis-santwarju imma li l-akkoljenza, il-preżenza, is-servizz, it-talb ġa jagħmel differenza. Magħna wkoll illum bi pjaċir għandna wkoll lit-tekniku is-Sur Roni Bezzina. Nsellmu lilek Dun Ġwan minn ġewwa l-istudios ta' Malta u nirringrazzjawk. Int li qed tagħti lill-poplu Malti Għawdxi propju din il-possibilità f'dan il-programm. Meta n-nies iħossuhom tant marbuta mas-santwarju tal-Madonna ta' Pino. Għalik li qiegħda id-dar jew qegħdin fid-djar jew permezz tas-social media, lilek li tinsab lil hinn minn xtutna, inti tista' tidħol f'kuntatt magħna. Il-numru tat-telefon 21 34 6001. Il-programm ikun fih talba permezz tal-kelma talla li kull ġimgħa tagħżilha għalina Sister Josette. Imbagħad nintroduċu l-programm. Illum ifakkar l-anniversarju mid-daħla fid-dar tal-missier tal-qaddej Talla Dun Mikil Attart. U imbagħad nisimgħu song, kanzunetta magħżula b'messaġġ u naqraw l-intenzjonijiet speċjali, partikolari li intom tħallu fis-santwarju ta' Pino. Merħba, tista' taqbad it-telefon u ċempel 2134 6001. Hello, min għandna fuq il-linja? Hello, Duncan. Iva. Bonġo, u ġura tajba. Qed nisimgħuk. Ħaneglek, nhar is-sibt qatt nisemmek qudiesa. U xin qabel ma tgħidu paċi magħkom, qed xi ħaġa. Ħana niftakarx qed. Tiftakar? Meta qabel ma jgħidu paċi magħkom. Is-sibt flaxja tiftakar x'għedtilhom? Għax il-Vanġelu kien fuq is-sikrana. Aha, qabel ma ngħidu paċi magħkom qed int. Mi għamil xaħġa naħfru xulxin, mi waġġa xi ħadd. Ejwa. Tiftakarhomx? Issa qed tfakkarni jent. Għax ħafna drabi jiġu dak il-ħin dawn l-espressjonijiet. Imma jien nisemek, jien nuħu plaċir nisemek, ħafna. Nhar ta' Sibt. U itlob il-Madonna ta' Pino għażara u għat-tfal biex jesqu l-knisja għax it-tfal m'għadhomx jiġu knisja.
naqsu ħafna, ħanejdu hekk. it-tfal naqsu ħafna mill-Knisja. Iva, u ma jkonniex it-tfal u żgħażagħ fil-knejjes tagħna kif qed tgħid inti. Il-Knisja tmut. Il-Knisja nat-terba naqsu ħafna. Ekku, vera. U nitlob għas-saċerdoti taż-żabbuġ. Iva. Alright? Nitolbu ħafna għal saċerdoti kollha kif qed Kollha tgħid, insomma, partikolarment tal-parroċċa tiegħek ta' Santa Marija. U grazzi Duncan, u t-Marija wkoll, ta'? Iwa ħejja għal xulxejn, ta'. Għal xulxejn. Jien uħu peċin nisemek. Iwa, grazzi itlob Għax għalina. dal-għodu d-dawad, għassa tijak ta' 8 ma għamiltex, un bat mut feċenda u smajtuk ta' qoddisa. Ek għaluli hawnhekk it-tekniku qalli li l-qoddisa ma ħarġitx dirett. Jista' jkun li kien jista' jkun li kien hemm xi ħsara jew minn Malta, imma aħna minn Għawdex illum konna qed inxandru fil-ħejn. Ta? Arre, ġuta tajba u t-Madonna ta' Pino għal Malta tagħna u għal Għawdex tagħna. Il-Madonna tħobbok ħafna. Grazzi. Grazzi, ħej. 2-1-3-4 6001. Sister Josette, ħanħalli fidejk. Mulej Ġesu, isma' t-talba tiegħi. Għatini widen nitolbok bil-ħnina. Weġibni minħabba l-fedeltà u l-ġustizzja tiegħek. Tressaqx għal-ħaq lil-qaddej tiegħek. Għax ebda bniedem ma hu ġust quddiemek. Niftakar fi żmien li moddi. Naħseb kull ma int għamilt. Emili dejk dejjem fi ħsiebi. Lejk immitti dejja. Ruħi bħal art bilaċ tixtieqek. Fakkarni ma' sef it-tjubitek, għax fik jien nittama. Arrafni triq li minna għandi ngħaddi, għax lejk jien nerfa ruħi. Eħlisni mill-edewwa mulej, għax inti l-ken tiegħi. Allimni nagħmel ir-rida tiegħek, għax int Alla tiegħi. Amen. Int Alla tiegħi, inti Alla li tara fil-qalbi, inti Alla li inti s-sit ta' ħajti, tkun imbierek, tkun infaħħar. Hello, min għandna fuq il-linja? Hello? Hello? Hemm xi ħadd fuq il-linja tista' titkellem. Iva, issa tista' titkellem għax qabel konna qegħdin naqraw il-kelma t'Alla. Hello? Hello? Iva? Biex nkellem il-Father, please. Hawnhekk qiegħed. Iwa, kemm noħu pjaċi, Father, nismek il-qoddisa ta' nhar ta' Sibt. Kien għalija laqqas immur l-Knisja biex nisma' lilek. Mur tal-Knisja? Mur il-Knisja? Le, imma ħammel li pjaċi. Itlob għalija x'kieku taf kemm jimmiġuha. Issa ħanitolbu, issa. Għandi saqajja x-xellugija ma niflaħx nimxi u għaz nagħmel faċenda. Kemm qed ġani l-oħra operejta sena u 5 xhur u din ma niflaħix ix-xellugija. U mort għand it-tabib u għata muran kanta ċiniżi. U kollu għal xejn, ġbajt nuħu injections minn barra l-ġafija. Ġbajt. Etħabtek. Oh, mamma mija, etħabbatni ħafna. Etnajdlek, Father, ma noħroġ għaz biex nixtri il-raġel. Taf min jien il-mara ta' ċali tal-Mosta. Kem semmejtu dil-biraħ? Xamilt? Il-biraħ kieku taf kem semmejtu? Għax kont il-Mosta. U tħalt f'dak il-Rotunda Center. U nara kien il-Rotunda kienna xemqet bħalissa jgħinom jarmaw. Ejwa, u rajt il-ritratti, insomma, u ftakart fieħ il-ċali. Ejwa, l-mara tiegħu jien. Xejn Alla ħares mixu Father. Għax miskin imur jixtrili u jagħmel. Jiena għas-saħħa m'għandi. Emma raħan nitla fuq u ma ninżilx minn hemm. Nitla fuq, għajt li darba ninżel għajt li bla saħħa niġi. Ekku, għandek it-taraċ. Illa għallu għand it-taraċ u ma jridx ninżel sodda isfel bl-ebda mod. Il-raġel ta' tifla għallu għajja nizlu s-sodd isfel minn tella u s-salot fuq. Ma nixxirru duħ isfel. Jiena nis ma jiġux. Darba fil-Christmas kull ma jiġu biex jaraw il-presepju.
Imma hija ma nifraħ issa. Imma issa hekk trid Imma tagħmel. ħanitla sajjart il-estate, ħanitla fuq noqgħod nagħmel ix-xogħol għall-cleaner għada u ma ninżilx qabel jiġiju. Kif ikollok bathroom isfel u kamra tas-sodda, ħafna ħjar jekk tbati b'riġlejk. Ma mur fehmhom, imma Issa tfehmhom. nitolbu, ħalli il-Madonna ddawwal. Thank you, Father, għal-bżonnijiet tiegħek. Ħatitlob Sister Josette, ta' U nitlob ta' magħha. saħtek, u proset tal-qoddisa li tagħmel. Grazzi, nitolbu għal xulxejn. Thank you, nżolbu għal xulxin. Grazzi, Thank kun you, Father. imbirka, kun imbirka. Josette. Nixtieq nitolbok mulej Ġesu għal dil persuna li għadha kemm ċemplet, kif ukoll għal palma u bħala miġuħ bis-saqajn, bl-rkubtejn. Ek mulej Ġesu, inti dak li tfejjaq, inti dak li aħna nafdaw fik, u inti dak li aħna nemnu fik. Għalhekk nitolbok missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, naddaħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. 2-1-3-4-6-0-0-1. Ingħaqad magħna fit-talb ir-radd il-ħar lill-Alla bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino. Hello. Hello, nselmilkom Mons, Karm u Sister Josephine. Nselmulek. Josette. Ejju. Ħanajdli. Dun Karm, kemm ilu mejjed? Dum Mikiel? Saħat, Dun Mikiel. Issa, ħanejdilkom kollox fl-2004. Għax jiena l-ewwel netna fil-familjali, xi juħut mill-familjali tiegħu kienu wieħed kien tal-mużew Mr. Rattat kien jallimna ir-reliġin lili. Dakku. U l-tfal kien tallimu oħtu Doris. U nafu l-ex ministru, Giovanna. Ta' għawdix, jiġifieri, dawk uħut minnim li naf, tlieta. Familja kbira. Ejwa, jiġifieri wieħed kien jallem lili u oħra kien tallem l-tfal tiegħi. Ejva. Doris. Eżatt. Ejwa, u dak. U kan jien għandi nitlob għalija u jtitlob għalija sewru ta' klawsura il-Ministeru tal-Belt. Iva. Tal-klawsura. Santa Katarina? Sant'Ursula. Sant'Ursula, minna dor. U kien itqalt li bieħ. Ejwa. Kalli xo problemi u kien li jitolbu u jiġifieri dejjem dak. Ejwa, assist wajjeb qaddis. Ejwa. Issa ismani ħanejt il-ħajja tiegħu għax il-qabar tiegħu hija ukoll f'Tapinu. Il-fdalijiet l-għadam tiegħu. On the right, into the Ma li tidħol on the right, mawx għalejk. Mawx għalejk. Itlob anke bl-interċessjoni tiegħu. Franka ħalli għalija. Ejju. Ħadd pjaċir nitkellmu miegħek. Grazzi. Ġurnata tajba. Bye. 2-1-3-4-6-0-0-1. Tista' tingħaqad magħna. Fil-frattemp, Josette, wara t-talba li għamilt inti, ħanagħti ftit biografija. Imma qabel xejn, illum, nixtieq nieħu l-okkażjoni Karm biex il-bira speċjalment kienet ġurnata speċjali għalik. Tajjeb, u kif ukoll għandun Ewkarist. Li Ġesu għoġbu jsellifkom il-ġurnata ta' twelid tagħkom fl-istess ġurnata ma' eta differenti. Mela ħanejdu hekk. Sister Josette hija minħal Ormi. U parroċċa San Bastjan hemm l-Arċipriet Dun Ewkarist. U l-birthday tiegħu ma tiegħi. Imma għaddek ma dakx, Ronni, fidejk. Xi sorpriża? Sorpriża minn ma taf. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ma Malta għawdex kollha. Happy birthday to you. Grazzi Roni.
Grazzi, Sister Josette, kxift li għajni ma kulħadd. L-isqof kawki kien jgħid, qegħdin nimmaturaw, ma kienx jgħid nixieħu, jgħid qegħdin nimmaturaw, u għandna bżonn hekk nimmaturaw. Nirringrazzjak imma. U ħadet pjaċir Sister Letizia fuq għadi. U żgur, għax dik imbagħad żammita fil-komma billi konna fraħniel għax aħna qrib xulxejn. U nifraħ ukoll il dawk li il-bieraħ kellhom leluq ta' sninhom, miegħi, Audrey, Buttigieg, Daniel, Bajjada, dak niftakarhom imbagħad, Sherry li joqgħod il-Mosta, nara għax dejjem nikkuntattjaw lil xulxejn propju aħna li twelidna. Thank you ta' din is-sorpriża. Fix li tliftet il-programm. Fuq Dum Mikiel issa. Issa fuq Dum Mikiel, ara, ħanitħlu. Min kien Dum Mikiel li jiena niftakru Sister Josette, u kien direttur spiritwali tiegħi fit-tlet oqsma. Fis-seminarju minuri taż-żgħar, imbagħad meta dħalt fis-seminarju maġġuri kien ukoll direttur spiritwali tal-kbar, u mbagħad sintendi billi kont fil-parroċċja ta' Ħuħ Ruma, meta ġejt biex niddeċidi biex niġi l-qala bħala arċipriet waqt li kont qed nistudja Ruma u kien mexxieni u indirizzani. Allura il-Dum Mikiel tafu sew. Tani ħafna. Xrobt ħafna u ngħid li l-vojt li ħalla fina s-saċerdoti ftit għadu mtela bħalu kemm kien qaddi stwajjeb, assist twajb, u għalhekk ngħaddi ta' pinu ħafna drabi jienu dieħel u nitolbu għax jifhem niżgu. Hello. Hello. Qed nisimgħuk. Hello, lejla Monsenjur. Inti kollok kemm jent? Ħarajdek Monsenjur, lew bitta xwara b'guri. B'guri ħabib tiegħi. Xi trid tagħmel? Għadek budek kemm insegwik lilek jien. Ħafna mhux illum dan insegwik kont għadek tubdejt ix-xara. Issa ħamellek mistoqsija. Faċli. Mhix tqila. Meta l-ħadd qassis inti? Kemm kuntu qassisin? Meta inti l-ħadd qassis? Kemm kuntu? Għawdex. Fl-1986 konna 3 saċerdoti. Dun Victor Vella li qed jagħti servizz ġewwa l-Ingilterra, Dun Lino Vella mill-parroċċja ta' Kerċem li diġà daħal fid-dar tal-missier, jiġifieri miet, u jiena. Insomma, u dan sar 40 sena ilu. Ġifieri 40 sena ilu konna 3 saċerdoti. Forse qed tismani, ma nafx, 2-1-3-4-6-0-0-1 nieħdu l-opportunità biex nitolbu għal vokazzjonijiet u nitlob għal ħafna nies li awgurawli. Qed tifhem jiġifieri kien hemm inti taf kien hemm ħafna illi llum is-social media. 2-1-3-4-6-0-0-1. Hello. Hello. L-ewwel net proset tal-qudies li tagħmel. Grazzi. Għax jiena ma nitlifx biex nitlif għaridimkom. Mu nixtieq nitlob għal dawk li qegħdin ġewwa Kordi. U għal dawk tal-vetturi għax qed ikun hemm ħafna. Għal dawk nixtieq. Dawn huma żewġ intenzjonijiet kbar. Nirringrazzjawk. L-ewwel net għax fakkartna f'dawk li qegħdin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Kieku taf kemm minnhom jibatu l-familjari jitolbu għalihom. Mela vera fadi. U anka fil-petitions ikun hemm. U kulħadd midneb, ħadd ma jista' jgħid għax dawk u li talla wkoll. Ħadd mu perfett. Ħadd mu perfett. Qed tifhem waqt li dak li jkun forsi jkun żgur li xejn ħin paċi miegħek. U nitolbu għal dawk li qed isuqu wkoll. Għax isħana u noqogħdu ftit attenti wkoll għax il-lingwaġġ fuq it-toroq tagħna. Paċi miegħek ukoll. Il-lingwaġġ fit-toroq tagħna waqt li nkunu qed insuqu faċilment jispiċċa f'da u tajjir u ġili jidħlu jiġġieldu mbagħad tkun it-temperatura għolja iktar jitla sħana għar-ras. Qed tifhem jiġifieri nieħdu ftit paċenzja b'xulxejn u noqogħdu attenti aħna x'in imbirku l-vetturi ta' pinu. Noħroġ u ngħid talba jġibu l-muturi kbar jew karozzi żgħar jew kbar. Imma dit talba tgħid hekk bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu.
imbirek dil-vettura u l-min qed isuq biex kemm min ikun fil-karozza u kemm min ikun fit-triq jinħeles mill-periklu. Rajta kemm sabiħa? Hello, min għandna fuq il-linja? Hello, jis nixtieqlek elu ismini. Grazzi. U nixtieq ngħidilkom oħra. Semplitilkom mara semmitilkom is-storji tal-klawsura tal-belt. Sant'Ursola. Sant'Ursola, hemm il-madre hija oħti. Ej. U hemm soru oħra jisimha Sor Elizabeth. Waħda f'Settembru u l-oħra f'Jannar se jgħalqu 50 sena klawsura. Proset. Għala jgħidilkom, qatt ma tistgħu tiġbru xi ftit żgħażagħ u toħduhom jarawhom, forsi nċaqalqu naqra l-vokazzjonijiet tal-klawsura. Kemm hemm bżonn. Għax il-klawsura hija veru xotta ja ħasra. Vera. Illum naqsu, llum idin disam. U l-oħrajn. Li daħlet oħti kienu 28. 28, u żgur dak konna mmorru jien kont immur żgħira għandhom. Kien hemm madre. Kemm naqsu, kemm hemm sittit. U kollha kibru għax it-tnejn għadhom naqra żgħar. Però li nista' ngħidlek li se nagħmel attività u adorazzjoni għand tal-klawsura għaliex ir-riċerka li għamilt jien kienet dwar il-kontribut tal-monasteru femminili li huma 6 għaw 6 bħal dak ta' Sant'Ursula u 5 oħra. U dawn taw kontribut kbir lil Malta, forsi inti ma tafx biżejjed imma kien hemm Fader Aquilina, patri Franġiskan, li l-istorjiet Ursolini tal-Belt kitbilhom b'riċerka l-istorja u llum hemm ktib kbir coffee table book ngħidulu, illi mimli fotografija dwar l-istorja tas-sorijiet Ursolini marbutin mal-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan f'Malta. Għalhekk iġorru s-salib. Niftakar ħafna patri. George, Alla jaħfillu. Patri George Aquilina. Dak kien jieħu ħsiebhom ħafna l-klawsura. Iva, u kiteb l-istorja tagħhom. Dak mhux Ursolini ngħidulhom. Le, Sant'Ursula tal-Kavallieri dak, mhux Ursolini. L-Ursolini da. Dak tal-Kavallieri. Huma li fadal tal-Kavallieri. Immuma ta' Sant'Ursola. Sant'Ursula tal-Kavallieri. Ejja, tal-Ordni Ġerosomot. Ejja. U nixtieq ngħidlek oħra, il-madre bħal deżminijiet kienet għamlet l-operation tal-kilwa, kien hemm sinjur, kien għadu żejt. U ta' kilwa. Il-bambin ta' kilwa, kienet ilha sofri xi 6 snin biex ngħidu grazzi lil dar raġel. Ejwa. Illum m'għadux mara miskien ta' kilwa għax meta miet taħab il-mara tiegħu tat ħafna donations minnu. Ma nixtieq nitlob għar-raġel ħabib tagħna qiegħed l-istar. Illum taw aħbar li ma tantxu tajjeb, li għandu marda ma tantxu sabiħa biex il-bambin jgħinu. Ħanitolbu u ħanitolbu wkoll. Nirringrazzja tal-li smajtuni. Ejwa. U nselli għalikom ħafna. U grazzi. Nixtieq jiġi ta' Pinu mandi raġel ma jistax isuq ħafna u mejta biex tiġi l-Madonna ta' Pinu inħobba wis. Però f'dik ċirkustanza il-Madonna ta' Pinu ħad tiġi ħdejk hemmhekk. Li għandi ħafna affarijiet ta' ħata, għax nixxi l-stickers u għaxħat kien suq il-moturi mal-korozza ma ta' tfal, għax dik tiħu ħsiebhom. Tiħu ħsiebhom ħafna. Grazzi li. Grazzjak, Monsinjur. Grazzi għax titkellem ma' ġimbek. Sister Jose. Grazzi, Senjura. Grazzi. Viva Ġesu. Viva Marija. Għaltilna biex nitolbu għal-vokazzjonijiet u anke l-vokazzjonijiet klawstrali minn dawn il-konventi dak tal-Imdina u ta' Santa Katarina il-Belt imdendlejn, jiġifieri ma ngħidux baqa' 8 jew 9, il-Birgu fadal ftejt, San Ġiljan fadal ftejt, qed ngħid il-Klarissi u qed ngħid il-Benedettini tar-Rabat. Imma il-Katarini tal-Belt u il-Benedettini tal-Imdina dawk waslu f'xifer l-eluq. Ġifieri li nitolbu ħafna għal-vokazzjonijiet anke klawstrali. Jiena fix-xhur li ġejjin se nagħmel attività fil-Monasteru tal-Belt biex nagħtu riżultat ta' riċerka ta' kemm dan il-monasteru kien monasteru filantropiku, jgħin lin-nies, jgħin lit-tfajliet. Meta l-Belt kien hemm tant diffikultajiet fil-perjodu wara li
sar l-assedju l-kbir. U dawn inħolqu dawn ix-xebbiet twajba propju biex isalvaw, jipprevenu milli ċerti tfajliet dakinhar jaqbdu t-triq tal-prostituzzjoni jew tal-vizzju. Ġifieri jagħmlu biċċa xogħol mill-iktar kbira. Llum forsi wieħed irid jiskopri mill-ġdid il-vokazzjoni ta' dawn l-istituti, il-monasteri klawstrali femminili f'pajjiżna. 2-1-3-4-6-0-0-1. Tistgħu iċċemplu, il-programm se jkun indirizzat fuq il-qaddej Talla Dummi Kilattart, però dan huwa il-messaġġ li ġej minn Tapinu. Hello, min għandna? Hello, Karm Daniela. Karm Daniela. All right, għarafni? Iva. Biex nejla grazzi ħafna tal-talim li dejjem tagħmel fuq il-television. Nisema kważi kull-jum kun meta nkun id-dar naħdem mid-dar u anke l-qoddisa ta' Pino tkun sabiħa ħafna, it-talb tiegħek jidħol fil-qlub tas-semmija. Nixtieq nitlob għall-marda u dawk li forsi għandhom xi diffikultà waqt li qegħdin jistennew tarbija. Grazzi ta' kollox. Daniela, kuraġġ u ngħidlek grazzi li titlob għalina u toffri d-batijiet tiegħek. Għalina, aħna wkoll bżonn nittalb. Jintolbu għal xulxin. U nixtieq ngħid grazzi lin-nies, Sister Josette, kemm jitolbu għalikom, intom is-sisters, u kemm jitolbu għalina l-fathers illi għandna din il-missjoni hekk fis-Santwarju ta' Pino, missjoni tan delikata ngħid jien. Maħniex perfetti, imma kull xejn inkunu hemmhekk naraw il-miraklu. Kull meta nidħlu ta' Pino immissu hekk mal-miraklu. Hekk issa ħanħallu ftit spazju, ħalli nkun nista' nagħtikom ftit il-biografija ta' Dummi Kilattart, illi il-ġimgħa d-dieħla fit-30 ta' Lulju se nfakru d-dħul tiegħu fid-dar tal-missier. Qudiesa li se jmexxi l-isqof tagħna, Monsignor Anton Tewma, fis-Santwarju fis-6:30 ta' filgħaxija. Żgur li hemm ħafna minnkom hemmhekk illi ma jafux lil Dummi Kiel. Forsi semgħu bih, imma hemm numru kbir li żgur qatt ma semgħu bih. Nirringrazzja lil Roni Bezzina illi qed ipoġġi issa l-immaġni tiegħu tat-twajjeb il-qaddej Talla Dummi Kilattart, saċerdot mid-djoċesi tal-Gżira ta' Tletoljiet, u kif qegħdin taraw hekk Dummi Kiel issa fit-30 ta' Lulju jagħlaq l-anniversarju 21 sena minn meta daħal fid-dar tal-missier. Hello, min għandna fuq il-linja? Hello? Iva, Father. Iva, tista' titkellem? Grazzi. Proset tal-programm li għannis. Nixtieq nitlob ħafna jiena għal dawk l-uliet illi għedin f'deċiżjoni li jieħdu ħsieb il-ġenituri tagħhom, jitfawhomx jagħmluhom ġolħhom, jew inkella iżommuhomx magħhom. Jiena nieħu ħsieb il-mammi tiegħi mar-raġel u hekk nixtieq nagħmel kuraġġ lil dawk kollha li qed jiddeċiedu li il-ġenituri tagħhom jieħdu ħsiebu li nagħmlilhom kuraġġ għax hija esperjenza mhix faċli xejn, imma esperjenza sabiħa li kuljum tħossok kuntenta flaxija illi il-ġenituri tiegħek ħanajtek fuq jiena fuq il-mami hekk inti għamil l-aħjar, nżommu għamana, ġolħom ikunu komdi, però fl-aħħar ta' ħajjithom daw ikollhom bżonn il-familja li żjed, apparti l-għajnuniet l-oħra li għandhom bżonn ta' kuljum, il-familja għalihom hija l-aħħar ħaġa f'ħajjithom daw. Li nagħmel kuraġġ ħafna il-min qed jiddeċiedi biex jieħu ħsiebhom fl-aħħar żminijiet ta' ħajjithom ħanajt hekk. Huma għamlu ħafna magħna kif qed ngħid il-ħajja ir-rutina ġifieri tinbidel ftit mela le.
Imma jekk tgħixha minn idejn Alla, tħoss ħafna sodisfazzjon għalkemm fiha t-tibdiliet tagħha l-ġurnata, imma tħossok happy, tħossok ħafna happy. U nixtieq li jagħmlu kuraġġ daw il-dawliet li jippruvaw iżommuhom il-ġenituri magħhom għax dik li jibqalhom jaħasra. Tifhem Fader? Iva, nirringrazzjak li qed taqsam din l-esperjenza jew il-vokazzjoni missjoni tiegħek. Ħafna. Min jaf ommok kemm għamlet għalik, kemm għamlet miegħek. U l-bambin qed jagħti grazzja li għandek il-żewġek jifmek u jgħinek u inti l-bambin qed iselfek il-paċenzja, is-saħħa biex tkun tista' tkompli dan is-servizz fl-intern tad-dar tiegħek. Ta' min ifaħħar il dawk in-nies li jistgħu jagħmlu dan. Però niftakar ukoll f'tant sitwazzjonijiet li mhumiex ftehit li minħabba l-għaġla tal-ħajja, l-impenji tax-xogħol, il-pisijiet li jkollhom ċertu uliet, sitwazzjonijiet fil-familja fejn ma jkunx hemm dejjem qbil, partikolarment jew bejn il-koppja jew bejn l-aħwa, dan ma jkunx dejjem possibbli. Imma u x'hekk. Però jiena mill-esperjenza tiegħi l-ewwel ma jrid ikun hemm id-deċiżjoni min-naħa ta' tnejn, jiġifieri tiddiskuti inti mar-raġel li inti deħlin f'di sitwazzjoni u f'kollox bħal kollox irid ikun hemm preparazzjoni fiha di. U once li jkun hemm di l-preparazzjoni illi inti ħażhom il-ġenituri jew waħda mill-ġenitur għax għandi papa tiegħi mejjed ilu 11 years. Hekk vera tiġi faċli, okej, tkun preparata illi inti tinbidillek ftit il-ħajja mela le, ikun hemm ċertu sagrifiċċji iżjed, okej, però jekk tkun preparata lihom daw kieku taf sodisfazzjoni tuk at the end of the day ġifieri. Fl-aħħar tal-ġurnata vera ituk kuraġġ għal ġurnata oħra. Taf kif? Għax dak is-sodisfazzjon li tkun qed tara lill-ommok jew l-missierek jew it-tnejn ħanejtek kuntenti, tħoss li dik hija l-ikbar risposta li jista' jtikalla fl-aħħar tal-ġurnata. Taf kif? Għalkemm tkun għajjiena u għalkemm tkun dejjem moħħok fihom, mela le, edha ħdejja ġifieri, xorta nkun moħħni fiha, mela le, imma u għandi x-xogħol biha u kollox għax il-mam qiegħda ġo sodda ġifieri mingħajr ma timxi, mingħajr ma ġifieri mis-sodda. Bedridin, eżatt. Imma u għandha l-moħħ tengoda għadu okej, għadu tajjeb, nikkomunikaw. Konna naqra xi ngħidu wkoll mela le bħal kulħadd imma jkunu affarijiet żgħar illi jkun hemm misunderstanding. Kif qed ngħidu imma mbagħad fl-aħħar tal-ġurnata tħoss ħafna sodisfazzjon Fader. Illi dik inħossha ħafna jiena. Hekk ngħid veru tajt xi ħaġa llum l-ommi kif qed inti eżatt ħadu ħafna paċenzja bina u jridu ħafna attenzjoni illi jieħdu gost biha daw, għax fl-aħħar mill-aħħar dik li jibqalhom jaħsra, apparti li jkunu marru minn saħħithom, meta jaraw il-familja u meta jaraw il-xaħat tal-familja wkoll qed nieħdu ħsiebhom, dik hija ħasra li sbaħ rigal li nistgħu intuhom fl-aħħar ta' ħajjithom, mhux hekk? Ringrazzja l-Alla hekk għal dan kollu, però jiena qed nisemek u qed nieħu pjaċir nisemek jgħaddu minn moħħi każijiet li dil-ġimgħa ta' Pinu iltqajt magħhom dwar sitwazzjonijiet jew għax min idur bil-ġenituri qed jimratu. Le, min tix tifhem, jiġifieri jiena wkoll irrid inżomm quddiem għajnejja dawk in-nies li qed jisimgħuni li għal xi raġuni jew oħra ma setgħux iżommu lil-ommhom jew il-missierhom jew l-itnejn id-dar. Inti l-bambin tak grazzja. U qed tgħix għadejn u tħoss konsolazzjoni, però bl-ebda mod ma rrid ninsa lil tant uliet eżies jew ġenituri jew nanniet illi huma stess qegħdin jagħmlu dan is-servizz u ma jistgħux iżommu lil marit id-dar.
Jiġifieri bniedem anzjan, u allura jippruvaw imorru u jarawhom, jiġifieri l-każijiet kull każ irid jiġi studjat għalih. Int qed tifhimni, int qed tifhimni. Jien jiddispjaċini biss tal-aħħar ta' ma mhux san indum. Jiddispjaċini ħafna li anke meta pereżempju jew jaqgħu jaħasra, jew ikollhom naqra wara il-perjodu ta' riabilitazzjoni iridu jiddeċiedu fejn ħajamluhom għax ovvja minn hemmhekk iridu joħorġu wara l-kura. Jiddeċidu malajr illi jagħmluhom ġol homes jaħasra meta jikunu jistgħu għax nintaqa' ma' ħafna nies illi ma jaħdmux pereżempju qegħdin id-dar u jiena nagħmlilhom kuraġġ u nkun nkellimhom ngħidilhom le ngħidilhom jaħasra ippruvaw gawduhom il-ġenituri jew waħda mill-ġenitur biex ikollok dak is-sodisfazzjon. Okej, ġol homes qegħdin komdi mela le, imma meta jkunu mdawrin iżjed mal-familja, l-ambjent jaffettwhom ħafna l-anzjani, ħafna. Ġifieri anke li jiġu l-aħwa u jiġu forsi in-neputijiet u hekk, jiġu iktar liberament, taf kif jarawhom, mhux ħafna ċertu affarijiet restrictions li nemmen li għandhom ikunu mela le, imma ġol meta tkun magħhom għandhom ħafna vantaġġi illi l-familja ħajgawdu iktar, taf kif? Iva. Nirringrazzjawk ta' din l-esperjenza. Grazzi immense. Nirringrazzjawk li qsamt magħna hekk kull mem fil-fond dak li qed nagħmel mal-għażiża ommi kemm jagħtini lura ċertu konsolazzjoni u ċertu fer. Però ħanerġa' nirrepetija t-tielet darba biex jekk hemm xi ħadd jismani illi ma setax iżomm il-missieru jew l-ommu jew l-ibnu għax għandna wkoll tfal bi bżonnijiet speċjali u qegħdin id-dar tal-Providenza qed tifhem jew ir-respite bħall-Arka Respite Center rridu nżommu wkoll dawn il-każijiet anki għaliex qabel kulħadd id-dar kien imut meta kont żgħirien niftakar il-biċċa l-kbira iżommuhom id-dar sal-aħħar illum il-mentalità l-istil ta' ħajja li qed ngħixu ma jagħmlix daqshekk faċli. Hello min għandna fuq il-linja? Hello, qed tismani? Iva. Grazzi. L-ewwel qed nirringrazzjak tal-programm għax il-veru sabiħ u kemm jista' jkun ma nitilfux. U nirringrazzja s-soru wkoll li qiegħda miegħek għax il-veru stampa sabiħa inti u għandek is-soru dejk ukoll tidher veru mara twajba. Min tagħna. Hemm il-kostuża. Issa nixtieq l-ewwel qed jiena anzjana għandi 76. Alla jbirek. I'm not really that well għax imbagħad daqsxejn bl-istrudament u anki għandi kubtija tuġani u għandi raġel għandu l-Parkinson's ukoll. Imma we're staying at home. M'għandix amor, però ġibna carer id-dar. And he's very good, he's looking after us really well. Lejlu nar? Lejlu nar? No, jiġi bil-lej, fit-8 ta' bil-lej, u jorqot il-lejl hawnhekk sa filgħodu. Għax il-bil-lejl iktar ikolli bżonn biex ma tantx peress li għandi żmien għax ikolli ma nkunx nista' nqum il-ħin kollu. Tista' taqa'. Allura u jkun tajnuna kbira. U matul il-ġurnata qabel ma jiġi hawn dejjem jibgħat li messaġġ biex hekk ikollna bżonn xi forsi xi ħobb xi affarijiet iġibhom namana jaqdina. Nkun nista' nħallsu. Issa nixtieq nitlob ħafna għat-tifla tiegħi u raġel tagħha u tfal għax għaddejjin minn ħafna problemi finanzjament u anki għax kellha t-tifla kienet qiegħda xi tagħmel xi kors u mmissjat xi żewġ eżamijiet u speċi qisha ħajkollha terġa' tibda tistudja biex nitolbu l-bambin forsi jkun jista' jgħinha. Mhux għax it-tifla mhix brava, ma kellhom in-nannu kien qed imut. Allura speċi issa tgerbxet xi ftit imma sfortunatament kellha tagħmel eżamijiet biex titla' t-tieni sena tal-università. U because of that, immissjat xi se kollha terġa' tibda tistudja. Allura nixtieq nitolbu għalija. Nagħmlula kuraġġ ta' Iva. Jiġu momenti jkunu ħajtilfu n-nannu jew weġġu huma jinfixlu dak li ġrala, però għamlula ħafna kuraġġ. Illum hawn ħafna opportunitajiet ta' studji u jiġifieri alla ħares tieqaf jew taqta' qalba. Imma jalla tkompli, jalla volja irridu nitolbu kollha għall-ġenituri tagħha. Ħanitlob l-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu għal din it-tfajla u għal tant żgħażagħ oħrajn
Dawk li ma marrux sewwa fl-eżamijiet, tara xi ħadd minnkom jaqta' qalbu. Ma jfissirx li ma taslux. Jien naf għexieren ta' studenti li xi darba weħlu ma marrux sew f'eżami u waslu. U minn hawnhekk wara waqt li nara l-ħafna studenti li ġew ta' Pinu jirringrazzjaw il-Madonna għax marru tajjeb, ma niftakar il-dak l-istudent li ġie u ftejn il-Madonna qalilha jiena ma mortx tajjeb ħafna, imma ġejt hawnhekk biex tagħtini l-kuraġġ ħalli nerġa' nipprova. Kemm huma kliem sbieħ ħafna. Mela issa ngħidilha t-tifla meta jkollha fil-ċans tiġi hemmhekk ta' Pinu jiena ma nistax niġi ma tantx nistgħu nimxu jiena u r-raġel. Imma it-tifla it-tifla ġifieri is-suq ngħidilha xi mument ikollok ċans mur Sawdex mur ta' Pinu quddiem il-Madonna x'kont tista' tgħinek. Iva. Qed tifhem. Komplu għadin in-nanniet hekk għadduha din it-tradizzjoni sabiħa li kull min jiġi minn Malta jgħaddi ta' Pinu. Eżatt, aħna konna niġu meta konna mhux ħażina mezza ma nistax. U nhar ta' ħadd fader dejjem nisimgħu l-waqt mhux qegħdin noħorġu l-quddies u raġel. Dejjem nisimgħu l-quddies li tagħmel inti minn ta' Pinu. U noħu pjaċir dak it-tliet Ave Marijiet li inti tgħidilna biex ngħidu fl-aħħar. U għaddejthom il-ħbib tiegħi biex jgħiduhom. Ejwa, ħafna qed jagħmlu hekk għax dik tal-bit tal-Madonna. Jiġifieri minn ta' Pinu għad-differenza minn Lourdes u Fatima fejn tgħidu r-Rużarju, mingħajr ma tneħħi l-importanza tar-Rużarju, tgħid li l-qabar baqa' vojt. Jiġifieri it-tlet Ave Maria huma tliet ijiem li fihom il-ġisem. Allura min imisma' din l-imħabba ta' Kristu, anke l-mejtin tagħna ħajħallu l-qabar vojt. U din in-nies anke Malta Għawdex qed jinsewa. Għax qegħdin ngħixu qisu m'hemm xejn wara dil-ħajja. Infatti qas jindunaw mill-ewwel li fuq il-kwadru tal-Madonna hemm il-qabar. Iva, u din nirrepetuha Sister Josettux. Lejjina ngħidhom kuljum anke qabel ma norqod. Proset. Qabel ma norqod ngħidhom dat-teta Marijiet u għaddejthom il-ħabib tagħna wkoll li kien imur il-Legion il-Legion of Mary mar-raġel ukoll. Grazzi. Dak huwa l-apostolat anke jekk inti marida u qiegħda d-dar u għandek id-diffikultajiet u l-problemi tiegħek qed tagħmel ix-xerret id-devozzjoni li mħabba lejn il-Madonna, għalhekk jien ċert il-Madonna mhix ħatinsik. Eżatt, all right, Father, grazzi ħafna. Grazzi, thank you. Kun imbirka. Thank you. Kun imbirka, hej. Il-bambi miegħek. Dummi kien tard twilet fin-Nadur Għawdex fl-ewwel ta' Ottubru tal-1933. Fis-sena 1952 beda s-seminarju maġġuri u ġie ordnat saċerdot mill-Isqof Monsiur Giuseppe Paċ. Dan ġara fl-1959. Fost il-ħidmiet pastorali li wettaq, bżelu kbir Dum Mikiel ħadem ħafna maż-żgħażagħ. Impressjonanti, per eżempju, kull darba li t-tim tal-futbol tan-Nadur kien ikun se jkollu l-partita, issa jilab fil-Premier League, dakinhar konna ngħidulu il-First Division. Dum Mikiel għax kien direttur spiritwali tal-klabb, kien imur jiltaqa' mal-coach, mal-plejer qabel il-partita u kellu talba żgħira kien jgħidha, kien tajilu Father Hilary Taljafel, illum mimli bil-omr il-Patri Agostinjan. Hello, min għandna fuq il-linja? Hello, Father. Father, irrid nirringrazzjak tal-li tlab tat-tifel tiegħi, issa tellaq mill-ITU. U tlab talija x'in qed nieħu treatment ukoll, issa daħħalt ir-raġel ukoll. Tkompli titlob daqsxejn, Father. Ir-raġel qiegħed l-isptar issa? Iva wkoll, iva. Iva, ħanitlob għalih u għandi wkoll f'moħħi missier ta' familja għadu żgħir li kellu inċident ta' traffiku. Ġi operat. It-tifel bil-familja wkoll issa tellaħ mill-ITU daqsxejn aħjar. Aħjar. Issa daħħalt ir-raġel u jiena qed nieħu treatment ukoll tal-kanser ukoll. Kuraġġ. Nixtieqek titlob għall-familja tiegħi kollha. Komplu nsostnuk bit-talb, ta'. Grazzi, Father. Inti mara twajba ta' qalb tajba. Grazzi, Father. Tinħass u tinstema'. Grazzi ta' kull ma għamilt mal-familja u qed tagħmel. F'dawn il-mumenti meta inti għandek tant bżonn qed tiftakar f'ħadd ieħor. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija. Birka inti fost l-nisa. Addisa Marija Malla, tlopalina mit-timbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Grazzi. Grazzi, Fader. Kun imbirka. Dub Mikiel kellu ħafna l-qalbu żgħażagħ u r-rabta tiegħu ma' ta' Pinu. Sa ftit snin ilu kien hemm esperjenzi li huwa stess xtaqhom. Ħansemmi żewġ affarijiet illi jien nara li għadu żmienhom anke llum minkejja li m'għadniex nagħmluhom. Dub Mikiel irnexxielu jwaqqaf dak li jgħidulu il-ġim talb. Immaġinaw 40 sena ilu ma kienx hawn l-esperjenza tal-ġim kif hawn illum tmur titrenja u rrid jitrenja iħarreġ żgħażagħ fit-talb. U kien il-bniedem tat-talb, is-saċerdot li jitlob, is-saċerdot li minkejja l-mart tiegħu kien motivat kif joffri l-ħajja u d-batija tiegħu lill-Alla. Dub Mikiel. U waqaf dan il-ġim talb kienu jiltaqgħu fil-għaxija x'in il-Knisja tkun għalqet jiġbor iż-żgħażagħ f'riġlej il-kappella. U dik kien jagħmel an-nadur kull sena fil-lejl bejn il-31 ta' Diċembru u l-ewwel ta' Jannar. Iħalli l-Knisja titbattal wara l-Quddisa tat-Tedejum. L-aħħar Quddisa kienet tkun dik tat-Tedejum. Imbagħad nadur fejn kun hemm il-kwaranturi bejn l-aħħar żewġ ġranet tas-sena u l-ewwel tas-sena, Dub Mikiel kien jiġbor iż-żgħażagħ dejjem animat mill-ispirtu tal-mużew u jagħmel dik ir-riflessjoni qawwija fuq l-espressjoni grazzi Sinjuralla li għamilt miegħi, aħfirli Sinjuralla. Dub Mikiel kellu wkoll il-grupp ta' talb Madonna ta' Pinu li minnu kienet tagħmel parti anke ommi għadha semmieħ. Meta spiċċa Dub Mikiel komplieħ Duncan Gauci li huwa l-vigarju tas-santwarju tagħna. Saċerdot li għamel għal ħafna snin mexxa il-grupp ta' talb Madonna ta' Pinu. Għadu għaddej? Le, waqaf. Min kien jiġi għal grupp ta' talb Madonna ta' Pinu? Kenna lajċi volontira li jmorru joqogħdu mal-mużew ta' Karni Grima u d-dar ta' French tal-Arb. Kenna volontira li joqogħdu mal-bib tas-santwarju jilqgħu n-nies, jilqgħu it-turisti u Dub Mikiel kien jimmotivawhom. Kenna grupp ta' nies, dawk tan-nadur jafu lill-Lelis, għalli jaħfrilha, jiġu anke bil-minibus ta' din il-mara li semmejtilkom biex inatfu s-santwarju, daw kienu kollha volontira. Hello, min għandna fuq il-linja? Hello, Margaret minn Taslima jiena. Margaret, insellmulek. Jiena llum biex nirringrazzja l-Madonna kont labta ħafna bħallum sena kienu operawni kelli breast cancer. U għajnitni ħafna l-Madonna kien. Għalek nirringrazzja u kull min jadni minn dan tal-kanser ma jaqtax qalbu. Kemm qed tgħidilna kelmiet eżies, anke għax inti mġarba, Sinjura, inti għaddejt, inti ġarrabt u għadek għaddejja, imma il-kelmiet. Għadni għaddejja, imma fejli konti firmni. Nżuħellalla ma ngergirx. U Margaret, u xek Margaret għet li l-isme? Iva. Margaret, il-festa tijak hawnhekk ta' Santa Margherita nar il-ħadd, ta' ġieli ġejna ta' Sannat. Ġieli ġejna, ġieli ġejna. Però Margaret li jilqatni illi għaddejt minn din l-esperjenza kważi tmiss il-qiegħ meta tkun qed bagħti minn nuqqas ta' saħħa il-mart tal-kanser tas-sider imma llum hawn mezzi. U nirringrazzjaw il-professuri, it-tobba, il-mediċina, n-nurses, illi malli jinqabad fil-ħin ċertu gwaj il-persuna jtawlula ix-xhur jew is-snin u wkoll jistgħu jsalvawha minn tant gwaj li jkompli jinfirex. U x'hekk Margaret? Iva, daqshekku. Jiena meta dak jiena veru b'accident ħareġ li jew nirringrazzja l-Madonna li waqajt, ifhimni. Waqajt u bekk indunaw x'għandi hu. Tafli qed tfakkarni fl-esperjenza tal-papa tiegħi. Il-papa meta ħareġlu l-kanser waqa' mis-sellun u bekk kienu jafu li għandu kanser. Ġifieri hija xi ħaġa li naħseb imbuttatura biex
kombinazzjoni jisiru jafu li hemm xi ħaġa. Jiena daqsseħ ħabattu batti l-fond ta' fibrin mal-poġġaman, ħarġit l-dbenġila u damet ma telqet. U mort tara. U mort nagħmel il-mammogram u bekk bdejna l-proċeduri. Hekk nagħmel appell min jara xi sinjali min iħoss nagħmel appell għandna l-fakultajiet għandna l-mezzi meta jibatu għalik mur imma mbagħad hekk kif jagħtu r-risposta anke professuri t-tobba hekk jagħtu ilhom jekk jgħidulek isma' ġejja jgħidulhom għaliex dak li jkun imut bl-inkwiet x'in terġa' tgħidu isma'. X-xokk jeqpa' fuq. X-xokk jeqpa' fuq. Grazzi. Kull oġġett li jkollok tibda taħseb tajt arġajna. Iwa, hemm imur moħħok u bir-raġun għax il-mart infirex ħafna. Daqshekk. Jien anke nisma' il-kelma kanser ukoll. Darġa ġarrab. Okay, Margaret. All right, thank you. Paċi miegħek, paċi miegħek. Iwa. Grazzi ta' din l-esperjenza 2134-6001 il-programm huwa live qed niddedikaw il-Dum Mikiel Attard għaliex fit-30 ta' Lulju fis-6:30 ta' flaxija Monsiur Isqof l-Eċċellenza tiegħu Anton Tewma l-Isqof Tawdex se jfakkar f'konċelebrazzjoni fis-Santwarju ta' Pinu lil Dum Mikiel Attard fil-21 anniversarju fit-dħul tiegħu fid-dar tal-Missier. Nagħmlilkom appell biex tkunu preżenti. Titolbu anke bl-interċessjoni tiegħu. Dum Mikiel barra li kien waqqaf il-ġim talb u din iridu narawha sewwa minħabba żgħażagħ. Barra li kien waqqaf dak li mbagħad kompla Duncan Gawci, illi huwa il-grupp ta' talb Madonna ta' Pino, dawn it-tnejn disgrazzjatament waqfu, kellu esperjenza oħra kbira illi llum m'għadix teżisti. Li għal dak iż-żmien kienet profetika, issa ngħidilkom wara dit-telefonata. Hello, min għandna fuq il-linja? Hello, father. Jiena father, mama ta' ħejja kellha kanser frata, u mabet l-Ingilterra. Ħejja kellu kanser fis-sunku tiegħu ukoll, imma ħejja għadu jieħu l-mediċina u huma fiequ bl-intenzjoni tal-Madonna ta' ħaddabba xu memlu. Tal-Grazzja. Tal-Grazzja l-istess. Imma fiduċja għandhom father, għax fiequ t-tnejn start. Nirringrazzjak father, nirringrazzja l-Madonna, nirringrazzja l-kulħadd. Thank you, father. Grazzi, grazzi. U kull meta jitolbu hekk aħna niftakru f'dawk li ma qalowx. Dawk li ma qalowx. Jiġifieri it-talb mar x'imkien ieħor. Min jgħidlek jien miet lir-raġel, miet lit-tifel, mietet lit-tifla. Aħna qed naraw dak ir-riżultat. U taf se ngħid ix-xong tal-lum li għażilt li nagħmluha. Ma għażilt song. Ma għidli għax kont insejt. Is-song li għażilt nagħmluha talba sħiħa għal daw it-telefonati kollha li ċemplu kif ukoll niddedika għal dawk in-nies li speċjalment jew qed jisseparaw Duncan għax fil-petitions ikun hemm ħafna għal trabi, għal żgħażagħ, għal mart, għal koppji li qed jisseparaw. Isma' x-xitan ma jridx iż-żwieġ, ma jridx il-familja. U għalhekk tapinu għall-klinika fejn għandna nitolbu għall-familja u nsalvaw il-familja. Hello, min għandna fuq il-linja? Hello, insellilkom, jiena ġerċampil skużawni, ta' ma importax. Ħanajt li, Monsu u sister. L-ewwel net għax insejt li Dum Mikiel għandu ħoħ Dun Giuseppe għaddet nar ta' snejn. Mela. Wara ta' ma semmejtux, ma rridx jismani. Dak kien il-kappillan tiegħi ta'? Il-kappillan tiegħi. Għal 5 snin. Jien kont ngħinu Ruma, x'dak kien kappillan Ruma, Sant'Ignazio t'Antiochia. Għandu n-neput assisu kien. Fader Noel De Bono, inselmulu minnaw. Ejwa, xejt il-Rosario kien. Ekku, dakku. Ejwa. Minti sammejt li persuna ta' xitnejn qablej għalet li għandim xi mort, il-pampin jgħinim u sabbarum u t-tiju mit-tama li jifiqu. Għax kikallik it-tama dik nufs il-fejqan. U inti t-tubba rridi joqodu attentej kif jgħiduli. Jiena operajtu l-kubtajja 2, il-replacement 2. U għandi bżon ta' hip bone,
il-ħibba jiġifieri major operation u major operation fi spaltu, għax waqgħu tuqsam til-mafja sa spaltu. U niftakar kien hemm tabiba. U xejn għax l-ewwel waħda kienet ħabtu tnoju, dak u ġejja u sejra nieħu testijiet wieħed. Qed li kemm għandek mort. Jiġifieri kemm iridu joqogħdu attenti t-tobba kif u mhux biss it-tobba, mhux biss it-tobba, anke min ikun reception iċċempel għal appuntament. Insorta qed li kemm għandek mort jiena waqfta hekk naqra ħarslet la xi tridni nagħmel. U kien hemm oħra, din tabib oħra, u kien timmur meta operaw lil kibti u ma nnexxiet lix l-ewwel waħda u tant li draw immur kien tgħidlej ar-raġiet tal-kubtejja, u jien kif ninfaqa' nibkej. Għax kien miġuha tant li batojt fija. Darba minna mettilem ma mhux imħabba l-kubtejja ġajt illum. Jiġifieri kemm ma joqgħodux attenti kif jitkellmu. Dik mhux it-tobba biss kollha. Mhux it-tobba biss, anki aħna l-qassisejn. Kulħadd joqgħod u s-sorijiet u l-ġenituri l-uliet. Kulħadd. Għax kelma tagħmel il-ħsara kif tkun. Jien ikun pensjoni tajba u jtu ħodha ħażejn. Tifhem. Dik bħalma ġibt il-ġimgħa l-oħra eżempju. Jien il-ġimgħa l-oħra ġibt eżempju, jien għandi l-figura. M'għandix figura sabiħa bħal tal-oħrajn. Ġieli jgħiduli. Ġudizzju ħażin tiegħek jista' jkun. Li jgħiduli illa x'tixxin eżempju u inti ma tafx x'għandek ġewwa fik illi għalfejn qed tixxin dawk ma jafux għandi jiena f'moħħi. Kif tgħidha l-kelma ġieli kien hemm xi ħadd u kien waqalu x-xahar u hekk, ara minn inti għax qiegħed jistenna hemmhekk fuq il-bank, il-mod kif ngħidu l-affarijiet, l-iktar il-min kun qed jieħu treatment. Ikun diġà mġarrab. Għandi noqgħod ejja Italija jien bħala qassejs illi niltaqgħu ma' tant każi hemmhekk f'Tapino. Ejja kont se ngħid, ġieli jiġu irġiel bil-beritta. Inti ġibej ħaltejn se tgħidlhom biex tinżawha. Imma jkunu hekk. Għax ikunu morda jkunu bil-kimo. Allura min jinżaħħa waħdu, hekk ma tinżaħix, mhux se tmur tgħidlu inżaħħa. Żgur li Ġesu kien jifhmu u jgħinu, u xejn. Hello, min għandna fuq il-linja 21-346-001. Hello. Tal-Madonna Tapino. Iva, danu, il-programm tal-Madonna Tapino, qed nisimgħuk. Hello. Hello. Iva. Monsenjur u Sister Ġozetna, nselmilkom dolodu. Għandi daqxej jinġa kellimkom kemm il-darba. Għandi biċċa xogħol oħra li nħallija fidej il-Madonna u fidej kulħadd. it-tifla t-separa. U edha bħalissa edha naqra miskina mifxula tirrabja l-kuraħġa ta' xej u għanda tifla ta' 12 sena għanda l-ħagġi birthday f'Ġenwari fit-12 se talaq 12 u dit-tifla bħala minnek għanda d-disleksja u taf kem tiħu xsiba l-omma dejjem ma dafdaħix kent mux imkien tajdima għasma ġiri tajdima li Kemm għandha snin? 12. Barra li dan li tajdima u kol għax kważi mi jajtrabbis insomma u marra ġara li jaħfillu. U tajli ma aħjar immur ħalli jek jinqala la xaħġa nkun hemm jien ma tkunx waħedha tajli ħalli nkun nista' nitkellem ta' hekk jiġri xi ħaġa. Veru nitlob għaliha għax anke li tuħu ħsibi ġifieri u tnewwilli l-affarijiet meta tkun tista' ma miskina issa titqassam trid toqgħod miegħi fl-istess tajli ma ħammur mal-mami biex jekk forsi għabdin jew jiġila xi ħaġa nkun hemm jien. Għalissa d-dejjin minn dik iċ-ċertu tensjoni kollha kemm aħna insomma.
Nixtieq li forsi il-bambin li tiegħek grazzja li tikkalma għax kultant tinnervja żejjed jiena m'għandix tort u ma niddejjem waħdi. Ħanejdlek, il-fatt li tista' tasal biex tkun irrabjata jew bir-rabja dejjem ftakar illi ħafna nies jgħaddu minn din l-esperjenza x'ikunu imweġġejn. Meta l-bniedem ikun imweġġa jista' Jiena diġà kelli t-tifel ukoll ma grazzja t'Alla minn hemm u minn hawn irranġaw u ħajja t'Alla qegħdin flimkien u kellhom baby u kollu ġifieri nixtieqa li tikkalma hi wkoll issa. Imma jikkejterjaw ftit għal-weġġat il-feriti li jkun hemm li jikkawżaw jinġabru u jsibu u jfittxu fejn jistgħu hekk l-għajnuna. Dik it-tifla imbagħad hija Anġlu. Dik it-tifla li għandha dik il-care lejn omma ma nħallix weħidha. Id-batija immaturata u tħossa għalik u tħossa l-omma. Issa qed tinkwieta għax issa minn dis-sena se tibda tmur skola ġdida għax issa taqsek il-sekondarja ta' hekk ġifieri. Imma għamlilha kuraġġ. Iva, tajli magħha ħsibint, tajli fejn tista' ngħidilha ma jien qalbi ma stax immur magħha għax jien ma tantx nimxi ħafna, li dari ġani ħafna. Tidra, tibżax sakemm tibda. Sakemm tibda, għax kull bidla, mbagħad f'każijiet bħal dawn tkun ftit iktar tqila li qed issemmili, imma b'kuraġġ il-bidu jkun ftit jiebes imma mbagħad jitkompla. M'għandikx ġifieri anzi inkoraġġija għaliex ħajkollha tibdel. Ngħidha ftit li nista' minn hawn nagħmlilha xi ħaġa forsi ngħidha tqaxxar xi ħaġa xi affarijiet jekk orrajt. Imma li ma nistax immur magħha fimni, anzi mskina tiġi miegħi l-istar tarġam se jkolli visti u affarijiet hekk ġifieri. Karità kbira. Karità kbira qed tagħmel. Ħafna fadi għamu. Karità. Jiena nixtieq li jalla kull minnu bħali hija dis-sitwazzjoni forsi għalmenu l-Madonna tagħmilhom kuraġġ u mhux Madonna biss għax jiena kulħadd nitlob il-Sanni Koħola, l-Madonna tal-Karmnu, kull min jiġi f'dak. F'qalbek u f'moħħok. Imma u rid ngħidlek ukoll jekk jogħġbok, xtaqt ħallejtilhom l-idriss jekk nistax nebgħat dak il-ktieb tal-Madonna. Għabinu li għattinti, fil-kas imma t-tajli fejn nibad il-flus. Rivista. Issa kellem il-Roni, kellem il-tekniku. Ġa tajtu l-indirizz tijaj kollus, għalli sa'an saqsi l-ġifrit l-ewel. Neħdulek aħna, ta' l-indirizz, imbat jikkontatjak, ta' jikdbulek. Alright, nirringrazzjakom ħafna, proset, ta' kem għettamlu ġid ħafna xnajtarija, jenku għad nistennija dil-ftitħin, biex l-inkolli ma naqra niftaħ qalbi u nitkellem. Iva, ċemplilna tibżax, meta tħossna għandek titkellem u taqsam, pero qabel naqta minn miegħek, tridx ngħidu talba flimkien lill-Madonna. Mela le, bil-qalb kollha. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-inbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Grazzi, il-Madonna tbirkek. U tolbu għalina ħafna. Żgur. Nżommuk fit-talb tagħna, nżommuk fit-talb tagħna. Nitlob ukoll taħalli tkomplu tgħinu ħafna eluf u nies li jismawkom. Grazzi, grazzi. Permettu li vera xtaqt nagħtikom ftit iktar tagħlif dwar Dum Mikiel, imma forsi kollna programm ieħor li nkunu nistgħu nitkellmu dwaru. Ħalli lilek intik ċans. Is-song u x'hekk għadna ma għamilniex. Nagħmlu s-song għax mbagħad fil-kasna ktiet inħallu. Petizzjonijiet. All right. Is-song, Ronnie, please. Li ħan nixtieq niddedika għal daw it-telefonati kollha li ċemplu llum u speċjalment għal dawk il-koppji li qegħdin fis-separazzjoni.
to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, hear your people sing, holy, to the King of Kings, holy, you will always be, Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Holy, holy forever. Alla tana li minnu ha il-qaddejt Alla dunmik il-attart minn dak li uqaddis. Dan is-saċerdot ha fonti ta' qdusija biex ikun jista' verament ixerrida partikolarment fostna is-seminaristi u s-saċerdoti. Grazzi dummik il-attart. Hello min għandna fuq il-linja. Fadlilna ftit ħin verament ħandaħlu l-aħħar telefonata. Hello. Hello. Qed nisimgħuk. Bonġu Mons, bonġu sister. Bonġu Adrian. Adrianu, xtaqt ngħid kumment fuq kelma li għadt inti. Inti semmejt il-weġat. Il-weġat u jien kelli esperjenzi illi diversi ta' suwiċidji jiena nidħol jgħidu fej ix-xitan ħalli l-karkura. Għax jiena wiċċi għalani ngħidu hekk. Ekku. Qed tifhem. U nies li mbagħad nisma' ma fetħux qalbhom ma jkunux kapaċi ikunu introverts. Daw, kollox ġovihom, ikunu weġġaw biex meta nintaqgħu ma' xi ħadd imtaqqal, inħeġġuh jitlob il-Madonna. Min jaf kemm hekk noqgħod ngħid jien naħseb ħafna jiena mhix kapaċi naħseb fuq il-Madonna mingħajr ma naħseb fuq San Giuseppe. Ngħidilhom min ma jħobbx il-Madonna ma jistax iħobb il-San Giuseppe u min ma jħobbx il-San Giuseppe ma jistax iħobb il-Madonna. Veru. Ġifieri, illi ngħidilhom min jaf kemm tkellmu, kemm fetħu qalbhom fuq dak l-esperjenzi tagħhom
biex tgħinhom il-Madonna u San Giuseppe ħalli jiftħu qalbhom. Ħajjiftħu qalbhom u ngħinuhom aħna dak li rid ngħid għax veru il-weġġat koroħ u trid tesperjenzjahom biex tkun taf xi ġifieri. Saqs il-imġarrab. Iwa, diki. Paċi magħkom. Miegħek ukoll Aziz. Nixtieqilkom kull ġid. Grazzi. Lilek u l-Sister Josette u Roni. UTV. Roni, grazzi Dunġwan tal-UTV din kienet l-aħħar telefonata il-ħin tafu illi ġa skada, pero l-appuntament tagħna ikun għal bħallum ġimgħa jekk is-Sinjur Alla jrid. Nkunu bdejna qegħdin propju qrib ix-xahar ta' Awwissu. U għalhekk nirringrazzja lit-tekniku tagħna Roni Bezzina, lil Sister Josette u mill-Istudio Smalta lid-direttur tal-UTV Dunġwan Farrugia. Nispiċċa billi ngħidlek jekk inti qtajt qalbek, għamel kuraġġ, tibżax, erġa' jibda. Jekk qtajt qalbek ukoll minn Alla, jiena llum ngħidlek b'ċertezza l-Madonna u laqqas Ġesu ħadd minnhom ma qata' qalbu minnek. Kuraġġ. Insellmilkom dan huwa l-programm Ejja mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pino.